ċifri pubblikati t-tlieta filgħodu mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat jagħtu stampa tal-pagi fil-pajjiżi membri tal-istess Unjoni inkluż Malta. Huwa l-Belġjum il-pajjiż bl-ogħla paga medja fl-Unjoni Ewropea, 39 euro s-siegħa. 6 pajjiżi oħra membri tal-Unjoni Ewropea għandhom paga medja ta' iktar minn 30 euro fis-siegħa. Hemm ukoll 6 pajjiżi oħra li għandhom paga medja tal-fuq minn 20 euro s-siegħa. Fil-każ ta' Malta l-paga medja hija ta' 12 euro s-siegħa. U dan meta fost il-pajjiżi li bħalna huma membri taż-żona euro, il-paga medja hija ta' 27 euro fis-siegħa. B'kollox huma 17 il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fejn il-ħaddiema għandhom paga ogħla minn dik ta' Malta. Il-pajjiżi fejn il-ħaddiema għandhom paga medja fis-siegħa inqas minn tagħna huma kollha mill-Lvant tal-Ewropa. F'Ċipru fi Slovenja pajjiżi fejn il-kwalità tal-ħajja hija tal-istess livell bħal tagħna, il-ħaddiema xorta għandhom pagi ogħla minn dik tal-Maltin. Fl-aħħar 4 snin f'pajjiżna l-paga medja fis-siegħa żdiedet b'70 ċenteżmu tal-euro, waqt li fiż-żona euro żdiedet b'2 euros.